Fjum eluq sninu l-Prim Ministru Joseph Muscat jidher li saba diffiċli jisraq dik is-sija mistrieħ. Dan għaliex mhux biss rid ilaħħaq max-xogħol tas-soltu, iżda rid iwieġeb il-mijiet ta' emails u messaġġi ta' awguri li daħlulu mingħand mijiet ta' persuni. Mill-bqija, għalilna Joseph Muscat, jum eluq sninu huwa wieħed bħall-oħrajn. Nara li trid tkun ġurnata bħall-oħrajn. Fil-verità kelli naqra żball x'kienet ġurnata xogħol bħas-soltu. Qed ninduna dis-sena speċjalment ġurnata xogħol iktar mis-soltu għax ħdejn jissu l-400-500 email li jkolli kuljum. Naħseb jekk qed nikkalkula sewwa irdoppjaw li minn dalgħodu nipprova nara l-emails tax-xogħol affarijiet oħra rid iwieġeb il kulħadd imma l-awguri wkoll allura naħseb ħadd iżdied dik is-sija xogħol illum. Jista' jkun hemm ċelebrazzjonijiet tal sninek li tibqa' tiftakarhom iżjed minn oħrajn għax ma jkunux neċessarjament marbuta miegħek. Hekk ġara li l-Prim Ministru meta għala 20 sena. Niftakara ċara li fil-birthday tiegħi x-xandiriet jekk matul il-weekend kien hemm il-funeral tal-Arċisqof Gonzi u kont baqgħet f'moħħi għal ħafna u ħafna żmien. Għalkemm ġurnata bħall-oħrajn, iżda forsi aktar minn ġranet oħrajn, fjum eluq sninu Joseph Muscat iħoss il-bżonn li jqatta' l-ħin mal-familja. U liedu, it-tewmin Etwaela u Solej Sofi ikunu qed jistennew dan il-jum biex jaraw l-espressjoni fuq wiċċ missierhom ma li jagħtuh ir-rigal li min jaf kemm qabel ikunu ilhom jippjanaw għalih. Jħobbu jagħmlu jagħtu cards differenti u jħarsu lejha b'mod differenti, ċelebrazzjoni. Imma ma nafx ħajamlu l-lum, ġifieri m'għandix idea. Ħafna drabi jippuljaw flimkien. It-22 ta' Jannar tal-2018 se jibqa' mnaqqax fil-memorja tal-Prim Ministru kif qed jiċċelebra eluq sninu fi żmien eċċitanti għal pajjiżna, meta l-kapitali tagħna hija dik Ewropea tal-kultura. Bidbisima fuq fommu reġgħetenna is-sens ta' awtentiċità li qed niċċelebraw l-affarijiet li jagħmluna Maltin u Ewropej. In-nies inħoss li għandhom mill-ġdid dak is-sens ta' gburija nazzjonali li maħna xejn inqas minn ħadd ieħor li nistgħu verament nirnexxu hija xi ħaġa sabiħa mezz. Fost l-impenji fjum eluq sninu l-Prim Ministru kellu laqgħa mal-grupp parlamentari. Mumenti qabel il-ħaddiema taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista inġabru flimkien u awgurawlu. L-intervista kollha tistgħu issibuha fuq is-sit one.com.mt.